L-4 filgħaxija kien inawgurat il-monument tal-President Censu Tabone. Il-monument sar il-Balluta f'San Ġiljan, il-post fejn Censu Tabone għex u għal diversi snin prattika l-professjoni tiegħu ta' tabib. Censu Tabone twieled f'Għawdex fl-1913 u daħal fid-dinja politika fl-1961 fl-età ta' 48 sena. U gradwa bħala spiżjar meta kellu 20 sena biex imbagħad sar tabib u eventwalment mar l-Ingilterra biex jispeċjalizza fl-oftalmoloġija. Waqt iċ-ċerimonja tal-inaugurazzjoni il-Prim Ministru Joseph Muscat sellem il-memorja ta' Censu Tabone u deskrivih bħala persuna determinata u sempliċi. U qal li Tabone distingwa ruħu meta ħadem biex iġib laqda f'pajjiżna, speċjalment fit-tmeninijiet. Il-monument kien inawgurat mill-Prim Ministru u Mart Censu Tabone Marija. Censu Marija Tabone kellhom 9 titfal u mill-ħarsa tagħhom fiċ-ċerimonja tal-kxif tal-monument kien evidenti kemm huma kburin b'dak li jagħmel missierhom għal pajjiżna.